Ma nista' nagħmel l-ebda attività li kont imdorri nagħmel qabel. Irrid bil-fors noqgħod fuq wheelchair għaliex ma nista' inċaqlaq xejn minn onqi l-isfel. Ekstqar mal-istazzjon BBC il-Brittaniku Robert Butt, wieħed mill-vittmi tal-inċident li seħħ flura fl-2018 meta double-decker laqtet siġra fi triq Valletta iż-Żurrieq. Inċident li fih mietu żewġ persuni u ħallaq lil Butt ipparalizzat minn onqu l-isfel. F'intervista mal-BBC, Butt qal li wara 4 snin kemm hu kif ukoll it-tfal tiegħu għadhom qegħdin jistennew il-kumpens li ħaqhom wara din il-ħabta. Iżda sissa għadhom ma raw l-ebda forma ta' kumpens. Butt qal li issa il-familja tiegħu għandha bżonn ferm il-kumpens li ħaqqa hekk kif wara dan l-inċident kellu jtemm il-karriera li kellu bħala għalliem li poġġiet fuqu u fuq il-familja tiegħu toqol finanzjarju. Minn barra l-fatt li l-familja tiegħu għandha bżonn kumpens minħabba raġunijiet finanzjarji, il-kumpens jkun sinjal ċar li xi ħadd qiegħed jammetti li sar żball, xi ħaġa li s'issa skontu għadha ma saritx. Rob Butt spjega kif il-każ tiegħu rigward dan l-inċident ġie pospost għas-sena d-dieħla fejn se jkun determinat il-valur ta' ħsara li saret fuq il-familja tiegħu u speċifikament fuqu innifsu. Rob Butt qal li l-familja tiegħu qiegħda tipprova tkun pożittiva f'din is-sitwazzjoni, madankollu qiegħda kontinwament issir ferm diffiċli għalih li jgħix b'dan il-mod hekk kif in-nuqqas ta' azzjoni mill-qrati qiegħda toħloq sitwazzjoni frustranti għall-familja tiegħu.